voltage regulator huwa equipment relattivament ġdid fis-settur tal-enerġija hija teknoloġija innovattiva li biha il-supply tal-elettriku li dieħel mingħand l-Ene Malta f'kull installazzjoni jiġi stabilizzat u regolat. Inti tkun qed tibbenefika billi tifranka l-enerġija. Plus hekk ukoll inti qed tiffiltra kif hemm naqbel signals ħżiena u disturbances ħżiena li dawn ovvjament ħajaffettwawlek l-appliances tiegħek fl-installation. Il-benefiċċji huma ħafna kif għedna diġà l-installazzjonijiet tal-pannelli fotovoltaiċi qegħdin dejjem jiżdiedu. Sussegwentement dawn din jollu l-voltaġġ tal-grid anke waqt ħinijiet differenti tal-ġurnata meta jkunu qed joperaw. Il-benefiċċju huwa li inti qed tipproteġi u qed tissupplixxi l-appliances tiegħek voltaġġ li huwa stabbli u dan huwa importanti ħafna ħalli l-appliances tiegħek ikunu dejjem protetti u ma tnaqsilhomx mill-ħajja tagħhom. Huwa importanti li dan il-voltage li jkollok voltage regulator jew voltage stabilizer li dan ħajfiltralek il-linja allura inti dejjem qed tissupplixxi l-appliances tiegħek b'supply voltage clean u steady li huwa l-ideali biex huma joperaw. Nuqqas ta' domanda li l-power station ħatfisser li jinħara inqas fuel biex tiġi ġenerata dik l-enerġija u finalment din ħatidduċi ruħa f'inqas carbon emissions lill-atmosfera. Din it-teknoloġija ovvjament hija across the board, jiġifieri tiġi kemm għall-installazzjonijiet domestiċi għall-residenzi tagħna kif ukoll għall-installazzjonijiet ikbar li huma commercial u li huma industrial. Solar water heater huwa dak l-apparat li naraw fuq il-bjut tan-nies li ovvjament xogħlu huwa li jsaħħan l-ilma bl-enerġija tax-xemx mingħajr ma juża sorsi ta' enerġija jew jillimita sorsi ta' enerġija bħal mhuma elettriku, gas u fuels oħra.
benefiċċju bħalma diġa li number one innaqsu dipendenza fuq il fossil fuel, speċjalment fuq l-elettriku, fuq il-diesel, fuq iż-żejt, gas, eċċetra, ġifieri għandek number one qed inżommu l-ambjent aktar nadif, li hija l-iktar ħaġa importanti. It-tinien jis illi qed tifranka l-elettriku, inti kellek tikkomparah ma' water heater normali tal-elettriku qed tifranka minn tu sa four units kuljum, jiddependi l-kobor tal-familja u jiddependi wkoll il-kobor tal-water heater. L-ħajjar ħaġa li kollok li ktarħaġa tijali jali kollok mix li inti kollok jekk dejjem il-bejt tijak jippermetti illi kollok solar water heater biex inti telemna l-enerġija li għed tikkonsmu biex jissaħħan l-ilma bid-dawl kif ukoll li kollok sistema ta' pannelli fotovoltaiċi. Dik hija l-iktar mod effiċjenti kif inti tista' tnaqqas il-kont tad-dawl tijak ovvjament l-inqas flus possibbli. Jina kuntenta ħafna b'daw l-panelli li għamlunna u solar u l-madum tal-art. Anki l-ħajja tagħna nbidlet, anki bħala familja b'dal-proġett li aħna rċivejna kien rigal sabiħ ħarina. Kuntenta ħafna bihom. Benefiċċji tagħhom huwa għan wieħed li dak li jkun jeqret jew jelimina kemm jista' jkun il-kontijiet tad-dawl biex dan jiġi jew ma jħallas jew jħallas parti żgħira mill-kont. Issa hemm bħala dak li jkun għandu żewġ modi x'jista' jagħmel jew jagħmel sistema sakemm qed jeħli spazju li għandu available hu biex il-kont tad-dawl jipprova jġibu jew żiro jew biex inżiro. Jew inkella hawn ukoll min jagħmel iż-żejjed biex jinvesti ħalli dawl żejjed jiġi ġenerat jew jinqatalu minn post ieħor li għandu eżempju villeġġatura jkoll biex post ieħor eċetera, jew saħan sitra bħala cash generator. Jiġifieri inti jekk għandek bejt kbir u għandek it-trifejż u tista' iżżid iktar pannelli, id-dawl żejjed fl-aħħar mill-aħħar dan ħajspiċċa fil-but tiegħek, il-flus jiġi ġenerati jispiċċaw fil-flus tiegħek. Għandek imbagħad ukoll il-benefiċċju għal dawk li jridu jinvestu at a large scale, jiġifieri jekk bniedem għandu maħżen, għandu saqaf kbir, jew bniedem għandu fabrika, whatever. U dan irid jinvesti billi l-ispazju li għandu litteralment jiksieħ bil-PVs, il-flus li ħeġu ġenerati minnhom, parti minnhom jista' joħodhom għall-operat tiegħu, iż-żejjed ħajtħallas tiegħu. Prattikament inti għal kull euro li tonfoq fihom ir-return ħa taraħ żgur. Jiġifieri mhux għaliex jekk inti għal mod tal-kelma ħlejt 10 units u daw dawk 15 mal dak il-5 ġew żejda u inti ma tħallas tagħhom, dawn ħajġu għandek dejjem. Fl-aħħar 5 snin rajna boost qawwija fil-PVs. Dawn qabel kienu ftit jew kważi negliġenti, però l-aħħar 5 snin kien hemm l-Ewropa li tat ħafna inċentivi wkoll biex dak li jkun tinkoraġixxi l-użu tal-PVs, kien hemm skemi ta' grants, feed-in tariffs attrajenti kif hawn bħalissa wkoll. Allura dak li jkun ġiet attrajenti l-dak li jkun jagħmilhom.
il-prezzijiet raħsu kol ma baħux għalma kienu qabel għallura meta b'niedem jara dak li nsejħu ħna l-value for money tanti xħat ħallas xħat iħu l-ura ġewwa trajenti ħafna. Bħala Richmond Foundation aħna lna mwaqfin għal daw l-aħħar 21 sena. Aħna nieħdu ħsieb u nagħtu support nies li ikollhom nuqqas ta' saħħa mentali. Nħossi veru soddisfatt bil-pannelli għamlu li s-solar system ukoll. L-enerġija li ġejja mix-xemx, l-enerġija li ġejja mir-riħ, hija enerġija nadifa. Jiġifieri, dan m'għandekx fossil fuels inti li qegħdin jinħarqu qed titfa' l-carbon dioxide fl-arja biex inti tipproduċejt l-enerġija. Dan kummel tagħmel inti qed tassorbi x-xemx li tiġi tikkonvertita f'elettriku. Bħala familja l-ewwel speċi naf it-tfal il-misħun jisibu ħlesti fimni finanzjarjament aħna ma tantx konna tajbin. Allura, speċi dan kienet tajnuna ħafna, konna nbagħtu ħafna qabel bla misħun. Meta qed nagħmlu il-PVs qed innaqsu ħafna is-CO2 emissions mill-arja. Meta inti għamilt sistema żgħira tad-djar qedtejn biex tnaqqas is-CO2 emissions. Jekk inti għamilt sistema kbira, ħad tnaqqas ħafna iktar. Illum li mix-xita dem ħażin ukoll għandi l-misħun. M'għandi xejn x'ingergel. Veru proġett sabiħ u tajjeb dik l-importanti. Na ma rridux li xi ħadd jgħidilna kemm intom bravi kemm qed tagħmlu ġid, aħna nridu li n-nies ikunu jafu bina biex meta persuna jkollha bżonn tkun taf fejn għandha tħabbad il-bieb. Najt il-kulħat ġifiri kista jkun li kien għalija Malta kollha tagħmilha xi ħaġa li l-Maltin iħossuhom komdi ġadaru.